F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Wasal il-ħin biex nilqgħu magħna lil Kane Said, il-Manager Komunikazzjoni għal Fondazzjoni Lob Responsabbli. U llum irċevejna ittra mingħand telespettatriċi tagħna biex inkunu nistgħu niddiskutuha waqt dan il-programm għandna li hija kemm xejn inkwetata. Kif aħna Kane? Insab tajjeb, nsellimlek Angela, bħassoltu nsellem lit-tim kollu wara dan il-programm, nsellem lit-telespettaturi. Aħna ngħidulek grazzi tal-li tkun qiegħed magħna, grazzi għaliex ma Kane inkunu ddiskutejna propju anki dak li nirċievu mingħand it-telespettaturi tagħna u allura f'dan il-ħin ħankunu nistgħu niddiskutu ftit din is-sitwazzjoni mhux biss il għaliex illum hemm lajnuna u hemm fejn immorru grazzi anki għal il-Fondazzjoni Lob Responsabbli isa hija l-katina li torbot anki servizzi oħrajn li jkunu jistgħu jgħinu propju anki lil dawn il-persuni. Nibdew? Mela, għanna telespettatriċi tagħna għaltina jiena ninsab mħasba ħafna bħalissa għandi tifel li huwa adolescenti jattendi skola sekundarja u it-tifel iħobb jilgħab ħafna il-lob virtuali. Sfortunatament bħalissa daħlet ħafna fejn jiġu dawn it-tfal qed jilagħbu di għaltinna qed jirreferi għal console gaming imma il-lob virtuali illum nistgħu niġbruh taħt keffa waħda. Għaltina dan l-aħħar qed ninnota illi dejjem qiegħed iżid il-ħin biex imur jilgħab dan il-lob. Tinsab inkwetata ħafna u qed tibża illi jista' jaqaf ċertu riperkussjonijiet. Iva, Angela, l-ewwel ħaġa nsellem lil din l-om li tinsab daqsxejn inkwetata fuq l-attività li t-tifel tagħha qiegħed jatwa daqsxejn b'mod eċċessiv. U dan il-ħsieb ta' din l-om llum il-ġurnata huwa l-ħsieb ta' ħafna ġenituri. Dan huwa lob li tista' tgħid ma tantx ilu magħna, huwa lob li jaffaxxinak, l-effetti viżivi tiegħu huma kbar u iva. Naħseb dik hija raġuni għalhekk isir attrajenti dan il-lob biex jiġbdu iżjed persuni ħalli jkunu jistgħu jilagħbu. U inti drajtni issa Angela, jiena nħobb nitfa' kollox fuq il-miżien, ġifieri rridu nżommu f'moħħna li dan il-lob virtwali iħaddan effetti pożittivi wkoll fuq it-tfal tagħna, ħadmu l-intellett, il-fine motor skills tagħhom, hand-to-eye coordination, dejjem nirrepeti. Imma fejn jidħol l-eċċessività, ġifieri ħin twil quddiem il-konsol, quddiem l-apparat teknoloġiku tagħna jista' jwassal reperkussjonijiet. Infatti din il-ġimgħa Angela għadna kemm nedejna kampanja żgħira biex nilqgħu kampanja żgħira ta' għarfien biex nilqgħu għal reperkussjonijiet possibbli tal-eċċessività f'dan ir-rigward u nista' ngħid ukoll li il-ġimgħa d-dieħla se nkun qed nżur skola sekondarja partikolari fejn ħankun qed nitkellem ukoll quddiem l-istudenti tas-sekondarja rigward dan is-suġġett li jorbot ħafna mal-kelma screen time. Kull attività li aħna inqattaw quddiem screen. Issekku xi screen tat-televiżjoni, l-screen tal-laptop tagħna, l-screen tal-mobile tagħna. Jiġifieri rridu noqogħdu kemm xejn attenti waqt dan il-ħin. Il-ħsieb ta' din l-om huwa ħsieb irraġunat, Angela, u kemm jista' jkun irridu nżommu għajnejna miftuħin fuq it-tfal tagħna. X'jiġifieri? Li jekk naraw li t-tifel tagħna hemm tnaqqis fl-interazzjonijiet soċjali. Eżempju, bilkemm nitkellmu fid-dar. Jew inkella nibdew ninnotaw li mhux qiegħed joħroġ ma' sħabu, mhux qiegħed imur jagħmel dik l-attività fiżika li s-soltu huwa mdorri jagħmel. Eżempju ieħor tnaqqis fil-prestazzjoni akkademika. Angela, ġifieri t-tifel tagħna, it-tifla tagħna jonqsu fil-marki fl-iskola jew inkella
jurik it-tifel li mhux qed ikun attent, nuqqas ta' attenzjoni, jew inkella saħansitra s-sentejiżmu. Irridu noqogħdu attenti, Angela, rridu poġġu daqsxejn madwar mejda mat-tfal tagħna u niddiskutu din l-attività li toffri kemm divertiment, kemm serħan u kemm pożittività, imma wkoll irridu nilqgħu għan-negattività wkoll. Però jiena nemmen ukoll li aħna għandna nkunu ta' eżempju anke għal dan it-tfal. Per Proset, eżempju, proset, aħna qegħdin proset. nitkellmu propju anke waqt ħin l-ikel. Għaliex m'għandhomx jinġabru kollha fuq il-mejda waqt ħin l-ikel u ninsew ftit anki l-aġġeġġi teknoloġiċi. Illa li sfortunatament kultant anke fuq il-mejda tal-ikel ikollna l-mobile magħna u rrid nara x'qalli dak jew x'qalt lil oħra. Dalodu kont qed naqra artiklu l-Awstralja waslu biex tfal tinqas minn 16-il sena kważi jiġu projbiti, Angela, mill-użu tas-social media fuq l-apparat teknoloġiku. Semmejt punt importanti ħafna. Għandu jkun hemm għaliex li dik is-sija issa jekkux waqt li kell jekkux mument ieħor fejn l-apparat teknoloġiku kważi jiġi projbit biex għall-inqas kif jgħid il-Malti ngħidu kelma. Mhux hekk. U naraw kif kienet il-ġurnata tat-tifel tiegħi l-iskola u anke hu jara interazzjoni minnaħa tagħna, imma qed tajjeb ħafna inti, Angela, li rridu nkunu ta' eżempju. Issa, hemm riperkussjonijiet fiżiċi wkoll, ġifieri meta ngħid li l-ġenituri jridu jżommu għajnejhom miftuħin jekk naraw li t-tifel tagħna dam jilgħab console gaming matul il-lejl. Iqum bajnej ħomor u ġieħ ta' ras, ikollna każijiet anke u ġieħ ta' żaq bl-ansjetà u bidwejja. Sens ta' irritabilità, ġifieri mood swings, illum it-tifel jinsab tajjeb għax it-tim tiegħu sportiv u l-console game rebaħ, għada kompletament ikun imdejja depressanti għax il-tim tiegħu sportiv waqt il-logħba tilef. Jiġifieri rridu nżommu għajnejna miftuħin u nilqgħu, Angela, importanti ħafna kif għandna nilqgħu. Għandna nilqgħu b'ċertu deċiżjonijiet. Eżempju, nimponu, niddiskutu għax il-kelma li timponi xi kultant hija daqsxejn kelma. Niddiskutu ma' tfal tagħna limiti ta' screen time. Eżempju, għandek sija wara li tagħmel ix-xogħol tal-iskola. Importanti wkoll li barra li jkun hemm tnaqqis ta' apparat teknoloġiku matul il-ħin tal-ikla ta' filgħaxija, eżempju, tajjeb ħafna li kemm jista' jkun ma jkun hemmx screen time logħob bil-konsol sija qabel l-irqad ta' tfal tagħna. Kemm jista' jkun l-apparat teknoloġiku ma jiġix iċċarġjat biex niftehmu fejn is-sodda fil-kamra ta' tfal tagħna. Ekku, irridu noqogħdu daqsxejn b'sebgħinejn, Angela, dawn huma kollha punti żgħar li tajjeb li ġenituri jżommu għajnejhom miftuħin fuqhom u nixtieq insemmi hawnhekk, Angela, tiġini f'moħħi issa ma fiha xejn ħażin li impoġġu fuq is-sufan ma' tfal tagħna u anke nilagħbu dik il-logħba. Fil-verità konna qegħdin naraw dik is-slide ta' dik l-omm u t-tifel. Anzi, jiena nemmen li huwa ħin illi għandna nutilizzaw, nużaw biex almenu nkunu nistgħu ngħidu kelma anke ma' tfal tagħna waqt mument light biex ngħidu hekk, ġifieri dak li jkun. It is quality time, Angela. Għax number one inti qed tinteressa ruħek fil-logħba favorita tat-tifel tiegħek. Number two, inti tinnota ftit x'inhu jilgħab it-tifel tiegħek. Kważi anke saqsi ma' min qed jilgħab illum ma ninsewx. Illum mhux biss qed Click of a button, illum il-ġurnata li tħallas b'kard bankarja, illum idu noqogħdu attenti li tfal tagħna bil-headsets waqt li jkunu qed jilagħbu daw il-console games, inti ma tkunx taf ma' min qed jilgħab. Huwa jilgħab ma' persuna tamparu jew qed jilgħab ma' persuna ikbar fl-età.
irridu niftħu għajnejn it-tfal tagħna anke b'mod edukattiv fejn ikun hemm ukoll abbużi online waqt dawn it-tip ta' logħbiet. Irridu nagħmlu li t-tfal tagħna jirrikonoxxu dawn l-abbużi u anke fejn hemm bżonn mhux biss jitkellmu mal-ġenituri, imma anke iva fejn hemm bżonn jirrapportaw. Jekk tippermetti li qed jidher in-numru tal-SMS 50617000 biex jekk hemm xi telespettaturi tagħna u jixtiequ jagħmlu kuntatt magħna tistgħu tibatulna SMS kien jerġa' jkun magħna jekk Alla jrid anki il-qudiem sabiex nkunu nistgħu niddiskutu dawn is-suġġetti u aktar. Jiġifieri jekk intom tistaqsuna xi ħaġa ħannagħddihom lil Kejn u Kejn ikun jista' jiddiskutihom anki waqt il-programm tagħna. Imma intom dejjem tistgħu issibu lajnuna, tistgħu tagħmlu kuntatt dirett anke ma' Kejn jew mal-fondazzjoni għaliex hemmhekk hemm ħafna nies li huma professjonisti. Xi ħaġa li oġbitni llum hija dak li għadu kemm ħabbar Kejn illi se joħorġu mill-fondazzjoni u ħajjibdew jagħmlu dawn iż-żjajjar fl-iskejjel. Dik hija kruċjali biex anki t-tfal tagħna nġibuhom konxi ta' x'qed jiġri madwarna u kemm importanti illi jekk jiena inħobb nilab fuq konsol għandu jkolli l-ħin iddedikat għal dak il-logħb għax hemm affarijiet oħra x'wieħed jista' jagħmel fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Ekku il-qofol ta' kollox, imma speċjalment ta' dan is-suġġett waqt l-intervista, hija l-kelma bilanċ. Angela, importanti immens, irid ikollna bilanċ bejn il-ħajja ta' studju, il-ħajja soċjali, bejn il-divertiment teknoloġiku u kemm jista' jkun dan il-bilanċ jibda minn etajiet teneri. Niddiskutu madwar mejda nuru x'inhuma l-pożittiv imma nitkellmu wkoll fuq ir-reperkussjonijiet u Angela nixtieq hawnhekk naċċenna wkoll importanti li kemm jista' jkun mhux ninfluwenzaw lanqas nimbottaw imma ndaħlu l-sports l-alternattiva fiżika fit-tfal tagħna għaliex għax l-attività fiżika kemm jista' jkun dbiet dejjem mill-eċċessività għaliex nafu biżżejjed li l-eċċessività Angela jwassal għal vizzju u jwassal għal riperkussjonijiet ħafna aktar severi mhux biss fuq it-tfal tagħna imma anke fuq l-adulti u l-anzjani u tajjeb li ngħid minn hawn Angela li l-console gaming illum il-ġurnata tant daħal fil-ħin tad-divertiment tagħna li jiġi prattikat mhux biss mit-tfal imma anke mill-adulti u anke minn anzjani. Jiġifieri dan huwa suġġett li jkopri l-etajiet kollha u nerġa' ngħid il-bżonn tal-bilanċ, Angela. Din il-mara illi bagħtitilna dan l-SMS x'inhu l-messaġġ li tgħaddilha biex forsi anki hi min-naħa tagħha isserraħ moħħha illi t-tifel jekk qed jilab fuq il-konsol għalmenu qed jilab blob responsabbli mhux biss. U x'għandha tagħmel biex forsi tibda tnaqqaslu ftit anke minn dak il-ħin eċċessiv li qed taqatta jilab. L-ewwel ħaġa komunikazzjoni miftuħa mat-tfal tagħna. It-tieni ħaġa li ndaħlu fit-tfal tagħna dak is-sens ta' bilanċ u sens ta' responsabilità. Ma fiha xejn ħażin Angela l-attività tal-console gaming tal-lob virtwali llum il-ġurnata nerġa' nirrepeti, it-tfal tagħna qegħdin jieħdu benefiċċji sbieħ u tajbin biex ma nsemmux ukoll l-input tal-Gvern Malti bħalissa Angela fil-video game development, eċċetera, eċċetera. Jiġifieri hawnhekk għandna xogħol, għandna impjieg mhux biss divertiment. Jiġifieri irid ikun hemm bilanċ bejn l-ħajja soċjali, l-istudju, il-ħajja tad-divertiment, il-ħajja sportiva, l-alternattiva għall-eċċessività u għaliex le kemm jista' jkun inkunu ta' eżempju għat-tfal tagħna importanti u
ma fiha xejn ħażin li npoġġu fuq dak is-sofan u nilagħbu dik il-logħba magħhom ukoll. U tkun taf eżattament qed tkun qed timmonitorja proprju anke l-itfal tagħna. Però qabel ma nikkonkludu il-kunċett tal-lob responsabbli għax intom ma tgħidux tilabux, però ilagħbu b'responsabilità. Ekku, f'dan ir-rigward għandek limitu ta' ħin u bil-mod il-mod anke limitu ta' flus għax jeżistu kunċetti teknikalitajiet fil-lob virtwali fejn anke hemmhekk tkun qed tirriskja flusek permezz ta' loot boxes, skin gambling, etc. Angela, hawnhekk nixtieq indur daqsxejn fuq it-telespettatur u ngħidlu biex ma jiddejjaq xejn jekk ikun irid xi punti ta' informazzjoni u jċempel il-linja ta' support nazzjonali tagħna 1777 u jekk forsi jiddejjaq isemma leħnu f'dan ir-rigward jista' jaċċessa wkoll iċ-chat line tagħna www.rgf.org.mt. M'hemmx għalfejn tkun qiegħed darek mal-ħajt jew vizzju biex iċċempel imma anke biex tieħu ċertu punti ta' informazzjoni, eċetera. Ekku, intom għandkom nis professjonisti li jkunu jistgħu jigwidaw propju anke lil dawn il-persuni għalhekk inħeġġitkom kejn semma il-free phone. 1777 dak huwa numru illi qiegħed hemm għal kull bżonn illi wieħed jista' jkollu. Dak 24 siegħa? Iva, u tal-aħħar, Angela, ma fiha xejn ħażin li mhux biss ikun hemm komunikazzjoni miftuħa ma' wliedna, imma għaliex le jkun hemm komunikazzjoni miftuħa wkoll ma' ġenituri oħrajn għax dawn l-issues mhumiex ta' ġenitur wieħed imma huma naħseb jiena llum il-ġurnata ta' ħafna ġenituri li qegħdin irabbu. Allura tajjeb li nżommu komunikazzjoni miftuħa mal-ġenituri wkoll. Kejn ħan ikonkludu hawnhekk għax salilna l-ħin jiena nixtieq nirringrazzjak ta' din l-informazzjoni ħadd gost ħafna b'dik l-aħbar illi ħatibdew toħorġu u żuru anke l-iskejjel jalla meta terġa' tkun magħna tiġi b'aktar informazzjoni u tgħidilna kif mort propju meta iltqajt ma' għax ċerta illi min jaf se joħroġ dawn id-diskussjonijiet illi se jkollkom maż-żgħażagħ. Ekku, esperjenza sabiħa. Bla dubju. Inkomplu nwassaw l-arfin. Ekku, grazzi ħafna Kejn, nawguralek il-kumplament tal-ġimgħa tajba.